L-intervista se tiġi wasla lilkom minn Beauty Wisdom u Game Breaker. Antonella Bela jisemmilkom u jilqakom għat 68 program mis-sensiela l-intervista. L-aħħar program minn din is-sensiela l-istaġun 2021-22 fejn fih sejrin nitkellmu dwar l-aħħar ftit tiġrijiet li kellna mill-kamp tal-Formula 1. Kif qegħdin taraw illejla għandna panel oħra mimlija fejn għandna lil Jason Cini li huwa partitarju tar-Red Bull li l-lejla se jkun qiegħed jiddebutta f'dan il-programm għall-ewwel darba. U żewġ tuċuħi li żgur mhux forsi huma familjari sewwakom is-segwaċi tal-Kamra Sportiva kif ukoll mad-dinja tal-Formula 1 lokali b'mod ġenerali. Illa li x'għandna hemmhekk il-Wayne McAuliffe li huwa membru tat-tim tal-Kamra Sportiva kif ukoll editur tal-paġna Ħajjitna Sport fuq Facebook u ħdejja qegħdin taraw lil ħadd fil-ġurnalista akkreditat mal-Federazzjoni Internazzjonali tal-Karozzi Pier Vella li mill-ġdid nilqgħu lura fostna l-lejla u nirringrazzjaw tal-li onorana bil-preżenza tiegħu. Infakrukom illi jekk tixtiequ tgħidu tagħkom fuq dak kollu li qegħdin nitkellmu dwaru il-lejla, intom tistgħu tagħmlu dan billi tħallu l-kummenti tagħkom fuq is-sezzjoni illi għandna marbuta ma' din ix-xandira. Bħalissa wkoll hemm għaddejjin xi logħbiet mit-tazza tad-dinja tad-darts kif qegħdin taraw ukoll ir-riżultati fil-grafika rajna il-Danimarka tirbaħ fuq Singapore 5-2, New Zealand telep l-Iżvizzera 5-3, l-Irlanda 5-2 fuq il-Kanada u bħalissa m'għaddejja l-logħba bejn l-Awstrija u l-Finlandja illi Mensur Suljovic u Robbie John Rodriguez rebħu bl-iskor ta' 5-3 riżultat illi daħal frisk issa. Qabel ma nibdew il-programm ukoll nagħtu naqra ħarsa lejn il-klassifika tas-sewwieqa u tal-kostrutturi biex ukoll ikollna naqra idea fuq ix-sejrin nitkellmu illejla. Klassifika tas-sewwieqa Max Verstappen l-ewwel b'150 punt, Sergio Perez 129, Charles Leclerc 116, George Russell 99, Carlos Sainz 83, Sir Lewis Hamilton 62, Lando Norris 50, Valtteri Bottas 40, l-ewwel 8 postijiet tal-klassifika tas-sewwieqa fil-waqt illi għall-klassifika tal-kostrutturi Red Bull 279, Ferrari 199, Mercedes 161, McLaren 65, Alpine 47 u Alfa Romeo 41 dawk huma l-ewwel 6 postijiet tal-klassifika tal-kostrutturi. Wayne, nibdew bik merba lura fil-programm l-intervista u bħala ħanejdu hekk il-membru tat-tim ta' dan netwerk preżenti l-lejla nixtieq li forsi ittina ftit introduzzjoni min naħa tiegħek fuq dawn l-aħħar tiġrijiet li kellna xi fuq qabel ma nidħlu fid-dettall fejn rajna li Red Bull jieħdu rridni. Tista' tgħid Wayne? Qabel ma nibda nixtieq nirringrazzjak Nigel tal-invitazzjoni nsellem lil-kull min qed jarana bħalissa. Kif qed tajjeb int dan l-aħħar 5 tliela rajna Red Bull jieħdu rridni dal-kampjonat. Tajjeb ngħidu li issa ilhom 5 tiġrijiet infila jirfuhom. Jiġifieri u profittaw mill-iżbalji li jagħmlu il-Ferrari kemm fejn jitlu fil-magna u kemm fejn jitlu f'strateġija. Naħseb li l-ispinta issa fil-kampjonat tinsab f'idejn ir-Red Bull u Max Verstappen hekk kif għandhom vantaġġ tajjeb fil-quċċata tal-klassifika. U la ovvjament bdejna diġà nidħlu fit-tema Red Bull tajjeb illi issa nagħtu il-mikrofonu lil Jason li huwa wkoll partitarju ta' dan it-tim mill-ġdid merba fl-intervista. Jidher li t-tim li żommija inti qabad jafa sit-terbo hekk kif Verstappen reni jirbaħ f'Miami, f'Ispanja u fl-Azerbajġan
fil-waqt li Sergio Perez it-trionfa ġewwa Monte Carlo. Fil-verità tħoss li Red Bull attwalment huwa l-aqwa tim li hemm fil-grid? Ifhimni, jiena ovvjament bħala partitarju ta' Red Bull tipo mhux sempliċement għax inħoss li t-tim tiegħi jew it-tim li nżomm jew jiena huwa tajjeb, imma fil-kampjonat bħalissa għaddej b'saħħtu immens, ġifieri ovvjament kemm ir-rebħa 5 rebħiet min-naħa ta' Max, rebħa min-naħa ta' Perez, konstrutturi qegħdin l-ewwel Max qiegħed l-ewwel, Perez qiegħed it-tieni, it-tim huwa b'saħħtu ħafna. Ovvjament hemm it-tim tal-Ferrari li ma nistgħux ngħidu li mhuwiex b'saħħtu, imma kif qed jgħid Wayne issa stess strateġija tefathom naqa' żgħira lura, il-magna tefathom naqa' lura. Ġifieri hemm jeda, imma jiena naħseb mhux sempliċement jiena biss nemmen, naħseb li t-tim qiegħed forma tajba, u speċjalment bis-saħħa ta' Max u bis-saħħa ta' Perez bħala żewġ xufiera tajbin ħafna, naħseb jiena Red Bull li hija fl-aqwa stat naħseb li qatt kienet nemmen jiena. Tajjeb ngħidu wkoll li ir-Red Bull ukoll reġgħu qegħdin fl-ewwel żewġ postijiet tal-kampjonat tas-sewwieqa wara nuqqas ta' 11-il sena mill-Grand Prix tal-Belġju biss. Inti temmen li għandkom meta tara id-driver line-ups l-oħra, temmen li bħalissa għandkom l-aħjar line-up fil-grid meta tikkumbina il-Max u l-Perez ma' timijiet l-oħra? Ifhimni, ovvjament hemm Hamilton, hemm Russell li huma ovvjament żewġ xufiera kbar, għalkemm ovvjament Russell għadu mhuwiex daqshekk tiġriet ovvjament daqskemm ilu għaddej Hamilton, eċċetera, ma huwa xufier tajjeb ħafna. Hemm Norris tajjeb ukoll, Riccardo mhuwiex ħażin lanqas, ovvjament. Ifhimni, il-Ferrari tajbin ukoll, imma naħseb jiena anke bħala Red Bull naħseb bħala żewġ xufiera nemmen naħseb li qegħdin vera l-aħjar tim, naħseb jiena. Pierre, insellimlek u mill-ġdid nirringrazzjak tal-lejla tinsab fostna. Miegħek xtaqt tibda nitkellem ftit fuq it-tim tal-Ferrari illi alright qed naraw il-Leclerc jieħu diversi pole positions biss il-ħadd bejn problemi ta' affidabilità u ħansejħilhom hekk żbalji strateġiċi li qed itelfu sew lil Monegasque kif ukoll żbalji anki min-naħa ta' Sainz qed naraw diversi punti fundamentali għar-rebħ tal-kampjonat li qegħdin jintilfu. Wara bidu illi nistgħu ngħidu kien bidu tajjeb għall-tim ta' Maranello, x'ġara f'daqqa waħda. Għat li nixkin ringrazzjak għal darbohra kif għam il-kollega tiegħi, jien forsi nixtieq immur naqra pass lura. Wieħed irid iżomm f'moħħu li dis-sena għandna regolamenti kompletament ġdid. Ġifieri t-timijiet kollha bdew u clean sheet, magna ġdida, karozza ġdida, aerodynamics ġodda. Jiġifieri dan huwa fattur li wieħed irid jikkonsidra. Jekk imorru ftit ta' snin lura u minn naraw l-aħħar darba li bdiet il-kampjonat, kien għat-tim tal-Mercedes li laqa' ta' ċomp u minn hemm sa s-sena li għaddiet. Kull ma kien hemm sa sena qabel anzi rabbu kollox. Jiġifieri dan importanti ħafna meta nħarsu lejn it-timijiet. Wieħed irid jgħid veru għadna fil-bidu, imma wieħed irid jgħid isma' ħares mill-homework li għamlu t-timijiet sa fejn waslu. U naħseb kif qal Jason, ir-Red Bull sa ċertu punt il-homework tagħhom għamluh sew għal raġuni għax hekk naqbdu komplessivament it-tilaq kollha li kien hemm. Iż-żewġ retirements li kellhom huma fil-bidu li ma kinux relatati mal-magna, ma kienu relatati mal-fuel. Sewwa għax kieku daw kienu ħarġu tajbin, ngħidlek illum ċerta l-advantage tat-tim ta' Red Bull ħafna iktar milli jagħti llum. Jiġifieri wieħed irid ikun naqra irid ħares lejn l-aspett min għamel il-homework tiegħu u nagħmlu sew. U naħseb jiena bħala kategorija qegħdin ngħidu sma' timijiet kif huma ġejjin. Biss mill-banda l-oħra, wieħed irid iħares ukoll fejn qegħdin naraw żvilupp aggressiv immens. Jiġifieri dik biex xogħol tal-porpoising ħadd ma mmaġina li ħadd tiġi. Allura ħafna mit-timijiet marru at engine tħajraw kif ħajsolvu din il-problema u l-istess iżommu il-competitiveness. U t-tim tal-Ferrari, nafu li tal-aħħar snin, il-Ferrari l-huma jibqgħu kampjonat, naħseb ma rridx ngħid mod għandna nagħmel ċari, ma m'iniex daqshekk mhux daqshekk il-bot. Kieku huma qegħdin l-istess kategorija kif kienu sentejn ilu ħadd ma kien jagħti kasom il-Ferrari, jiġifieri Leclerc u b'Sainz
Issa l-fatt li qed jiġġieldu fuq quddiem bħal kwalinkwa ħaġa. Meta rajna Red Bull l-istess ħaġa jagħmlu xi tip ta' nuqqasijiet, mal-ewwel inżel fuqhom wieħed irid jara naqra kostruttivament it-tim fejn jgħid. Mela dan s-sena li għaddiet kien xejn, zero. Dis-sena għamlu improvement, bdew tajjeb ħafna. Issa li feżad nċet jiġri jiksob għażil il-kolleda tmur, is-sinerġija bejn it-tim qed tmur, forsi Carlos Sainz qed toħoss issa l-pressjoni li għandu korsa kompetittiva. Mill-banda l-oħra, jiena ma nixtieqx li nerġa' naraw dominju tal-Mercedes kif rajna fis-snin ta' qabel. Naħseb għandna kampjonat healthy immens. Ma rridux neskludu t-timijiet l-oħra. It-timijiet l-oħra hemmhekk qegħdin. Ġifieri qegħdin nitkellmu fuq percentaġġ ta' I get it right or I get it wrong. U qegħdin ngħidu teams bħal Alpine, tkellmu teams bħal McLaren, ġifieri jekk bħalissa importanti ħafna li jekk jiena ħireġ hemm barra ma nagħmel żbalji minn kwalinkwa aspett. Issa jekk jiena sa ċertu punt tiġini tajba, mhux għax tiġini tajba ċan nkun għamilt xogħol sew, mela awtomatikament ir-riżultati ħajġu. Imma jien qed nara li trid tgħaddi imqar l-Awstrija u mbagħad nibda nqetrasi fuq l-imħadda ngħid mela orajt isma' ir-Red Bull ħajmxu l-qoddim u ħajkompli avvanzaw. Kif diġà ċennajt, meta ntara l-updates li ġejjin, speċjalment ix-xogħol li qed isir fuq il-karozzi, speċjalment fuq l-undertake. U fl-opinjoni tiegħi ma nafx x'għan diskutu għallum l-istatement li ħarġu l-FIA li jiena personalment favori forma parti minnhom inħoss li naqra ta' ġustizzja. Ġifieri mela orajt, mela ħanaqafhem ġifieri kif bħala kampjonat qed nara kampjonat sabiħ, ġifieri mhux dik il-ħaġa li konna qed naraw it-tim tal-Mercedes isma' talqu jiġru fuq quddiem u kważi l-oħrajn morru nieħdu kafè u mbagħad nerġgħu nix naraw se jagħmlu. Biss, orajt, vera forsi qed li sentejn ilu l-Ferrari ma kinux qegħdin hemm. Imma ma rridux ninsew illi speċjalment it-tim tal-Ferrari kien għamilha anki bid-dikjarar li kien qed jipprepara l-regoli l-ġodda li ħarġu dis-sena u rajnihom bdew tajjeb li fil-Baħrejn kienu qegħdin hemm, fl-Awstralja rebħu wkoll. Issa l-ġimgħa l-oħra ġie Binotto jgħid aħna mhux qed niġġieldu għall-kampjonat li sa ċertu punt skantajt meta tqis kemm ilhom jgħidu qed nimmiraw li mar-regoli l-ġodda l-Ferrari nkunu qegħdin ma ta' quddiem. Ħanajlek Antonello, ġifieri proof is in the pudding. Tista' tagħmel simulations kemm trid, tista' tagħmel testing kemm trid. Imma l-fatt għax inti toħroġ fuq it-trek u tibda tellaq. Hemmhekk inti tista' tiggejġa lek innifsek. Jien nista' ngħid li ħanirbaħ il-lotterija nazzjonali ta' daxxar u ta' ċar. Nista' ngħidhom kemm irrid. Istess ħaġa. Kwalinkwa tim manager jistgħmel dak ta' sqarrijiet. Ġifieri naħseb jiena jekk imorru naqra fl-istorja, nibdew minn Ron Dennis u nkomplu bi Frank Williams, kollha daw kellhom l-epoka tagħhom fejn qalu smaħna qegħdin niddominaw. Jiena ma nixtieqx nidħol fl-aspett amministrattiv tal-Ferrari għax jiena l-amministrazzjoni tal-Ferrari from day one minn żmien Marco Piccinini sa llum naħseb perjodu qasir żgħir li kien hemm jafu x'edin żmien ta' Stefano Domenicali. Qabel u wara inkluż issa Binotto ma tikkonvinċini xejn l-istorja. Ġifieri għax jiena nemmen li il-kwalità ta' persuna poġġi f'pożizzjoni. Le, ħanajdlek, ismani, ħanajdlek. Inti trid kwalinkwa persuna, irid jokkupa kariga li huwa tajjeb fiha. Mela jekk kien jagħtaw qed nitkellem ta' ġurnalist, ma nistax nitkellem jiena fuq il-magni tal-baħar jew fuq il-futbol, għax min nista' nasal imkien. Jiena fl-opinjoni tiegħi, Binotto missu baqa' fejn kien joħsib il-magni, qed jagħmel xogħol tajjeb hemm. Int ma tistax ikollok persuna li huwa teknika li out of the blues titfgħu management. It doesn't make sense. Issa, xed jgħidulu u xed jikkomunik jassaw kompletament differenti. Jiena bħalek, ġifieri daw fil-biżgħar kampjonat wara l-Awstralja qalu isma' aħna lesti ta' il-kampjonat għalina u issa qed inħares kważi fuq affidabilità u meta qed nitkellmu fuq it-tliet magni daw bażikament għamlu massakru mit-tlieta li huma, jiġifieri u daqas jew fejn sejri, ġifieri ifhimha. Ħanerġa' ngħid. Jiena taf it-tim li nissapportja imma sfortunatament fejn jidħol management. Il-Ferrari dejjem kien hemm naqta' question mark u naħseb this is a case in point. Jekk naraw statistikament kien hemm diversi kampjonati, semmu l-Alonso, semmu l-Vettel li daw kollha kienu hemm, kienu waslu, u mbagħad isiru dak ta' nuqqasijiet għal ma nsejħilhom żbalji li l-kampjonati ntilfu, ġifieri. Sa frattantu ukoll insellem lil Ray fil-Borċ li qed jgħidilna proset tal-programm
Forza Ferrari u lil Mark Trapani li qegħdin isegwu l-programm tal-lejla inħeġġiġkom biex tkomplu tikkummentaw jekk għandkom xi domanda fil-free li staqsuha. Immorru issa wkoll għal. Qabel ma nkomplu Anton ngħid xi ħaġa żgħira fuq Ferrari. Meta jien naħseb il-Ferrari kibret il-hom rashom wisq qabel ma ġie tal-istaġun, ma stennewx sakemm verament jaraw kif in il-karozza fuq it-trakka qabel ma jitkellmu. U issa dak l-eċitament kollu tajjeb ngħidu l-Ferrari għandek pajjiż sħiħ warajk. Taljani kollha għandek pressjoni ta' pajjiż sħiħ warajk. U marru jitkellmu qabel l-istaġun jgħidu ara aħna biex nirpu l-kampjonat. U ma stennewx sakemm jaraw biex se jħolġu t-timijiet l-oħra. Jiġifieri minn dak il-lat naħseb il-Ferrari żbaljaw. Bla ma ninsew. Jiena permetti li win b'rispett kollu lejk u ħadd tal-ponjat, imma ma naħsibx li meta inti tħares lejn tim tal-Formula 1, u mhux qed ngħidlek qed inħares lejn Red Bull u qed inħares lejn Ferrari, qed inħares lejn tim tal-Haas li huwa inqas wieħed f'inqas riżorsi. Da qiegħed hemm biex jirbaħ bli għandu. Ma naħsibx li sew li naqtaw ras kulħadd. Tisir hemm barra. Ewa, jiena din is-sena għalaqt 25 sena bħala ġurnalista FIA. Insegwi l-Formula 1 uffiċjalment minn 1979. Jien naħseb xi tikka ta' esperjenza għandi. Meta inti qed titkellem fuq tim ta' Formula 1, qed titkellem fuq teknoloġija ta' barra minn hawn. Antik eżempju prattiku. Mela il-Grand Prix ta' Spanja ġabu kemm alla ħala upgrades. U di xi ħaġa li rajta diversi drabi minn ngħid imma il-wind tunnel u CFD u l-enġiniera. Mela da tara mekkanik ta' tim partikolari. Taraħ da prior li qed iwaħħal il-parts, taraħ letteralment sender, qed jaqta' biċċa minn parti tal-karozza biex iwaħħalha. U tibda tgħid hemm tara sboħija tal-Formula 1 meta tara l-intervent ta' mekkanik biex jitejjeb is-sitwazzjoni. U naħseb jiena l-Formula 1 dik waħda mill-għalinkun tip ta' motorsport ħanamluha ċara. Sport ieħor għandek fiżikament il-persuna, iċini, futbol, atletika, fil-kamp tal-Formula 1 qed tħares lej the pinnacle tal-enġinerija u the pinnacle tal-bniedem kemm kapaċi jasal. Jiġifieri Gilles Villeneuve u Ayrton Senna dejjem kienu jgħidu coming second you're the first loser. Naħseb hekk huwa atteġġament li inti timxi bih. Biss with hand on heart, ħanerġa' ngħid wara għandu tal-opinjoni, irridu nżommu il-perspettiva. Li mhux għax isma' jiena nżomma l-Ferrari mela allura l-oħrajn kollha żibel, jiena titħares, jiena nħares. Jiena il-tim tiegħi kulħadd jaf ma' min nissapportja li huwa abjad u iswed. Milli żar tim titapprezza li dan qiegħed hemm biex jirbaħ. Issa, jekk ir-Red Bull bħalissa qed jiddominaw, good for them, they're doing their homework well. Ma ninsewx li għandhom il-Adrian Newey li m'hemmx wieħed aqwa minnu madwar. Ma ninsewx li hemm Max Verstappen li kiber u qed jevolvi in a very positive way. Qed naraw il-Checo Perez li sentejn ilu da letteralment armew fid-dasbin baqa' b'doħġi lura u qed jibrilla. Jiġifieri rridu nħarsu komplessivament il-kampjonat għax jiena il-partiġjanar ma tantx joġobni, ħankun onest miegħek, jiġifieri jiena jekk qed nara tellieqa ma jfissirx għax jien insomma l-Ferrari kif għamlu l-ħadd li għadna nit fit-television, hemm inkompli nsegwi. U min jirbaħ ngħidu sma' proset for a very good job. Le, eżattament, biss biex ikolli ħanżid ħarira ma laqal Wayne, ma rridux ninsew apparti l-aspettattiva tal-Italja f'dan il-każ, kemm il-medja Taljana, speċjalment il-Gazzetta dello Sport, kapaċi tkun ibsa, inti bħalma tista' tgħid inti wkoll Pierre, mal-tim tal-Ferrari, voldiri il-pressjoni u l-aspettattivi kapaċi ġu amplifikati wkoll. Antonello, aħna għandna advantage sa ċertu punt. Mela ma ninsew u mbagħad li kemm ħansemmi il-medja Ingliża fosthom Sky F1 forsi iktar tibbotta l-Mercedes u l-sewwa Ingliżi hemm xi kulonna kollox. Ħanajdlek forsi waħda mill-affarijiet li standards aħna mingħajr ma rridu għandna fejtlu gazzetti Ingliżi u gazzetti Taljani nsegwu. Issa l-passjoni ta' bejn l-Ingliżi, jiġifieri l-Ingliżi għandhom mod kif jikkritikaw il-Mercedes xedin jagħmlu, jikkritikaw ma x'għandhom il-Lewis Hamilton u għandhom il-George Russell li huma tnejn naħseb mill-aqwa drivers li r-Renju Unit provda.
Il-banda l-oħra ma nsewx li għavolja l-karozza Mercedes siġu l-Ingilterra ma jisima Mercedes mela Ġermaniża. Għara l-Ingliżi jikkritikaw in a more witty way, ġifieri għafta jkunu sarkastiċi. Italjani bħalna, ġifieri bħajxer ġejjer id-deħu għajdu isma ta' spiċċajna, ma ninsewx. Jekk ikollok segwi naqra il-ġurnali Ġermaniżi, dawn għajlek armi Italjani. Ġifieri da żmien Vettel, meta Vettel kien jgħat mal-Ferrari u Vettel issa, da letteralment qed qattaħu biċċa u qed jibgħatuh lem u jibgħatuh law. Il-każ tar-Red Bull, jekk nitkellmu fuq ir-Red Bull, l-istess għandhom l-istess problema, ir-Red Bull kważi hekk għall-gazzetti Awstrijaċi bħalissa qegħdin jgħidu isma' għalfejn żammejtu l-Perez għax ma ġibtux il-Gasly, għax ma mill-ċek, għax ma mill-ċek, jien naħseb imma ir-Red Bull għandhom persuna waħda li huwa Dr. Helmut Marko. Li naħseb apport li hu l-advisor tat-tim huwa l-aqwa persuna li psikoloġikament jista' joħroġ hemm barra jgħid li jridu kulħadd jemnu. U dak it-tip, hemm it-tim ċit-tim, Christian Horner x'jagħmel jitkellem bil-passjoni. Kemm qed titkellmu fuq Dr. Helmut Marko qed jitkellem isma' ħares aħna dinaw biex nirbħu ta' inqatt smajt il-lejt renew jgħaddi xi kumment, naħseb li letteralment iddaħħalu l-mikrofon ġoħadu biex jitkellem. Imma għalhekk kultant ximma, jiena l-politika ma nidħolx fiha, għażli fiha ma l-politika dem ukoll. Mela, u laqet nitkellmu sa fuq il-ġlieda tal-kampjonat. Ħalli saqsi naqra domanda ġenerali biex anki nagħlqu din l-ewwel parti tal-programm. Taħsbu li l-ġlieda l-kampjonat ser tkun tinvolvi biss lil Max Verstappen u l-Charles Leclerc jew il-qudiem forsi nistgħu naraw xi sewwieqa oħra li jidħlu. Jason ħanibda bik u mbagħad Pierre Wayne ħalli ovvjament ikun ta' spazju l-kulħadd. Fimni, jena nemmen li l-kampjonat għadu fil-bidu. Kol maddewt minn tiġrijiet u ovvjament qed naraw ħafna drivers jevolvu iktar. Eżempju, George Russell tipo ma tilef l-ebda punti, għandu 99 punt, qiegħed tajjeb. Sergio Perez qiegħed it-tieni, qiegħed biktar punti minn Charles. Vera l-iktar bħalissa jisu dis-sena l-iktar li qed jissemmew Charles u Max. Imma nemmen li iktar ma tgħaddi l-qudiem li jiġi summer break u wara summer break nerġgħu nitlu għal iktar tiġrijiet, jiena nemmen li ħajkun hemm iktar xufiera li ħajitlu iktar close ta' Max u ta' Charles, hekk nemmen jiena. Għax hemm ħafna xufiera tajbin. Però, James, ħana mill osservazzjoni żejra. Ma qbilx mal-mod kif iddiljaw ma' Perez nhar il-ħadd li għadda fil-Azerbajġan. Meta letteralment qalulu no fighting. Għadna kmieni. Let them race. Speċi. Forsi Horner kien qed jibża li ħajkun hemm xi ripetizzjoni tal-2018 meta Verstappen u dak żmien Ricciardo. Imma ejja. Jiena ħankun resmija għal-bidu hekk fimta li jisu ma ridux jew għall-inqas l-ewwel u t-tieni post ġibu l-iktar maximum points li jistgħu u daw l-affarijiet kollha biex ovvjament jieħdu ħsieb it-tim bħala constructors. Wara mbagħad meta bdejt nara aktar fid-dettall għax waqt l-eċitament tat-tiġrija bdejt nara mod, imma naħseb li ma kienx hemm għalfejn, nemmen li kienet żejda li qalulu m'hemmx fighting għax fl-aħħar mill-aħħar it-tim mhuwiex ta' Max, it-tim huwa Red Bull, RBR Racing, jiġifieri mhuwiex ta' Max biss, vera alright Max huwa nemmen jiena l-iktar xufier favorit tat-tim, imma it-tim mhuwiex ta' Max biss, u it-tim huwa kollu Red Bull Racing. Mela, Wayne? Sakemm ma jkunx hemm xi timordes stretti żejda naħseb Perez jaf jidħol fl-isfida wkoll tal-kampjonat. Qiegħed it-tieni, qiegħed qabel Charles Leclerc. Jiġifieri naħseb bejn dawk it-tlieta ħadkun. Naħseb li George Russell m'għandux karozza sabiex jikkompeti staġun kollu għall-isfida tal-kampjonat u Carlos Sainz tilef wisq punti. Alla vojja l-istaġun twil id-DNS li kellu fil-bidu tal-istaġun telfuq iċ-ċans milli jikkompeti għal-kampjonat tax-xufiera. Pierre, tara int? Jiena inħoss li il-kampjonat dis-sena
U nispera li qed ngħid tajjeb. Naħseb il-kampjonat dis-sena ħajntrebaħ mhux minn dominanza ta' tim wieħed, imma jiena qed nara, jiena ma nafx għandi dil xi ħaġa li bej Silverstone u l-Awstrija naraw kambjament mill-att timijiet u għalaqas nixtieq li nara timijiet oħra, aħna semmejna il-Ferrari u r-Red Bull. Jiena xi ħaġa tgħidli li isma' ħanaraw timijiet oħra huma minn huma li daw ħajksbu l-podium. Mela qed tikser podium mela awtomatikament qed tisraq il-punti lil min suppost qed jisseta l-kampjonat. U dik li nixtieq li nagħmel jien għajd li isma' ma' supporters tal-Ferrari jixtiequ li jirbqut li kollha Charles Leclerc ħalli jiġi u supporters tal-Red Bull jixtiequ li Max Verstappen jieqpa' dej. U ngħidlek iva, għaliex għax hemm support. Imma naħseb jiena mill-lat ta' spettaklu suq. Jiena nixtieq ħafna li nnaqqas isma' l-Alpine jagħmlu naqra l-upgrade. Isma' il-McLaren li nħoss sinċerament li qegħdin hemm imma deret very edge qegħdin hemm. Il-Mercedes nitkellmu fuq tieni parti tal-programm, naħseb jiena tawhom joker, imma jiena with hand on heart. Naħseb li il-kampjonat diġà ħa direzzjoni, imma inħoss li jista' jkun hemm il-terson komodo kif jgħidu Taljani li mhux jidħolu għal xirbaħ il-kampjonat, imma jista' jkun li jkun advantage dak li qed fuq quddiem. Tifhem bil-ħatta pożittiv. Mela, grazzi il-Pierre, mela, l-ewwel parti tal-programm taqafaw, semmorru l-waqfa qasira ta' reklami, kif inkomplu lura ser nitkellmu fuq ħafna affarijiet, fosthom għandna xi messaġġi, il-kustjoni porpoising, il-ġlieda raba post tal-kostrutturi, il-Mercedes ma ħnissen ninsewhom, jiġifieri ibqgħu magħna għax qed fadal ħafna xi jitqal. Beauty Wisdom tal-Fgura għall-aħjar prodotti u servizzi ta' sbuħija. Żuru wkoll Nails by Sharona fl-istess stabbiliment għall-aħjar servizz ta' trattament ta' dwiefer. Iż-żmien tant mistenni mid-dilettanti tal-Formula 1 reġa' magħna. Game Breaker bi pjaċir jixtieq iħabbar li qed jaċċetta ordnijiet tal-logħba F1 2022 għal PlayStation 4, PlayStation 5 u Xbox għal prezz ta' €65. Għalhekk approfittaw minn dan iċ-ċans li tieħdu l-post ta' Sir Lewis Hamilton, Max Verstappen, Charles Leclerc jew Lando Norris fost l-oħrajn biex tsuqu l-karozzi tat-tim favorit tagħkom fuq it-tracker kollha tal-kampjonat ta' din is-sena fuq l-unika logħba uffiċjali ta' dan l-isport, F1 2022. Game Breaker, l-aqwa logħob tal-PlayStation, Xbox u Switch. Merħba l-ura t-tini parti tal-program l-intervista, l-produzzjoni ta' diskussjoni li l-Kamra Sportiva akkumpanjatkom permezz tiegħu kull nhar ta' ħamis fejn il-lejla f'dak li huwa l-aħħar programm ta' l-iskeda tagħna dan l-istaġun sejrin qegħdin niddiskutu l-kampjonat tal-Formula 1 flimkien ma' Jason Cini, partitarju tar-Red Bull. Il-korrespondent tagħna u editur tal-paġna Ħajjitna Sport Wayne Mikallef u l-ġurnalist akkreditat mal-Federazzjoni Internazzjonali tal-Karozzi Pierre Vella. Infakrukom li jekk tixtuqu tgħidu tagħkom fuq dak kollu li qegħdin niddiskutu llejla, intom tistgħu tagħmlu dan billi tħallu l-kummenti tagħkom fis-sezzjoni li għandna marbuta apposta ma' din ix-xandira. Sa dan it-tant ukoll aġġornament mit-tazza tad-dinja tad-darts l-Irlanda ta' fuq qiegħda fid-durota 3-3 ma' Ġibilta. Logħbiet oħra li għandhom jidħlu wara din hija l-Wales ta' Gerwin Price u Johnny Clayton li se jilagħbu kontra l-Filippini, Ġermanja, Spanja u Olanda, Brażil. Biss, qed naraw ukoll xi ftit kummenti minn għandkom li wkoll qegħdin tiktbulna jew issegwuna llejla. Nsellmu wkoll il-Gilmore Bsajla u l-Anthony Abela li qegħdin ukoll jaraw il-programm tal-lejla. Joseph Kalleja illi naħseb irid jirrispondi għal
domanda li bija għalaqna l-ewwel parti tal-programm fejn qalilna jiddependi mill-Ferrari kemm ħajkunu kapaċi jsolvu l-problemi u ma jagħmlux l-iżbalji fl-istrateġija di biex jidħlu għall-kampjonat ukoll. Bħalissa Red Bull għandhom l-aħjar pakkett u qed jieħdu l-aħjar deċiżjonijiet f'mumenti deċiżivi. U issa nixtieq li nibdew nitkellmu fuq suġġett li qed joħloq ħafna polemika fil-kamp tal-Formula 1 wara li rajna llum ukoll se jkompli joħloq iżjed polemika qed nirred nitkellmu fuq is-suġġett tal-porpoising fejn qed naraw diversi problemi speċjalment fil-kamp tal-Mercedes fejn sa nhar il-ħadd li għadda rajna l Sir Lewis Hamilton ibati biex joħroġ mill-karozza wara t-tiġrija. Illum rajna wkoll l-FIA tagħti ordni biex speċisma ħudu ħsieb irranġaw fejn hemm bżonn tirranġaw. Min-naħa l-oħra mbagħad għandna l-prinċipal tar-Red Bull Christian Horner illi qed jgħid illi hemm min qiegħed jeżaġera fl-ilmenti tiegħu u forsi qed jeżaġeraw ukoll għax ir-riżultati mhux qed imorru fejn jixtiequ huma botta diretta nista' nsejħula hekk għat-tim tal-Mercedes. Mela ħalli nibdew minn hawn. Taħsbu li s-sewwieqa għandhom raġun bl-ilmenti tagħhom? Nibdew bil-biċċa tad-diskussjoni qabel ma mbagħad ukoll naraw xi kummenti illi għandna u nkomplu nitkellmu fuq l-aħbar tal-lum. Ma nafx min jixtieq jibda. Go ahead. Jiena onestament nemmen li mhux eżattament kif qed jgħid Christian Horner, nemmen għax anke inti waqt it-tiġrija tidher ix-xufiera qed jidhru li mhux qegħdin isuqu komdi, ovvjament minħabba l-porpoising. Nemmen li ovvjament hemm timijiet li minn tim iktar mill-ieħor li qed tibati b'dil-biċċa tax-xogħol. Ma jfissirx għax forsi ir-Red Bull mhux qed tibati daqshekk. Timijiet oħra mhux ibatu. Fil-fatt jidhru li vera, sfortunatament il-Mercedes tidher li sal-iktar waħda li qed tibati bħalissa. Nerġa' ngħid, ma jfissirx għax ir-Red Bull għalkemm jien partitarju tagħhom, ġifieri ngħidu li hija għax ovvjament fl-aħħar minn l-aħħar kollox fuq Formula 1 qed nitkellmu li mhux għax mhux ibatu r-Red Bull ma jfissirx li ħadd mod tibati minnha. Ma naqbilx miegħu personalment. Tajjeb ngħidu wkoll li apparti t-tnejn tal-Mercedes jiena smajt diversi ilmenti mingħand Ricciardo Pierre Gasly li wkoll qed jgħid illi wara it-tellieqa l-aħħar tellieqa kellu xi fiżjoterapista bbukjat, jiġifieri biex nagħmluha ċara mhux is-sewwieqa tal-Mercedes biss qed jilmintaw. Wejn il-kummenti tiegħek? Ovvjament ma nixtieqx li nistamek, però jista' jkun li forsi qed jesaġeraw ftit żgħira ħalli pereżempju nagħmlu mod. Pereżempju naħseb il-Formula 1 kollu mind games. Jekk Lewis Hamilton u l-Mercedes idibatu mill-porpoising ħajpruvaw jagħmlu minn kollox sabiex jippruvaw jgħidu l-FIA biex jisolvu għad il-problema. Ovvjament ġiet omar, imma jista' jkun li ovvjament il-problemi jidhru bħalma semma Jason il-porpoising vera hemmhekk qiegħed u naħseb li Hamilton vera qed ibati. Iżda pereżempju il-punt tiegħu li l-Formula 1 kollu mind games. Rajnija pereżempju Hamilton huwa espert tagħha joqgħod sejjer ma jtajjar żargon u mbagħad jagħmellek xi fastest lap. Formula 1 kollu hekk. Jista' jkun li xi timijiet qed jippruvaw il-porpoising jużawh bħala vantaġġ sabiex ikun hemm xi tibdiliet. Ovvjament wara r-regola tal-lum ġiethom ħażina. Li nixtieq ngħid ukoll huwa li sorpriż kif xi timijiet m'għadhom m'għandunawx biha ma jistgħux jirranġawha. Hemm soluzzjoni għaliha u hija li tolli għandek xi tim frasek wejn? Pereżempju tim li ma jistax jaqbad tagħha huwa Mercedes li huwa tim Ġermaniż u li
fl-opinjoni tiegħi kont nemmen li huma l-aħjar inġiniera tad-dinja. Tim li irnexxielu isolvija huma l-Alpine, u tantx insemmuhom. Otmar Safnauer, team principal, semma li jistgħu jixeluha u jitfuha meta jridu l-porpoising. La tim wieħed solvija l-problema tal-porpoising. Ara timijiet l-oħra jisom ma jistgħux. Isek ħatkun ta' żvantaġġ għall-Alpine hekk. Però biex nikkonkludi saċe għandhom għal xi xem jilmentaw xi xufiera għalkemm jista' jkun li forsi jeżaġeraw ftit. Pierre, inti xiftit tal-ġimgħat ilu kont Barcellona, kont ukoll verament viċin. Forsi tista' tina naqra insight iżjed fuq dan l-argument tal-porpoising qabel ma nibdew nitkellmu fuq l-aġġornamenti tal-lum. Taħseb li huma ġenwini l-elementi ta' ċertu timijiet? Mela, dajjem żewġ aspetti. Ħaġa tittara l-aspett tal-FIA bil-press release li ħarġu. U ma ninsewx li wieħed mill-persuni influenzali li daħal mal-FIA u ex-Mercedes personnel, anzi biex nkun preċiż, kien il-personal advisor ta' Toto Wolff. U da fejsa żmien ilu konna ngħidu smax l-FIA hija kontrollata mill-Ferrari, ngħidlek issa hemm il-persuna ġiet mal-FIA, ngħidlek mela l-FIA nikkontrollata bil-Mercedes. Ma dik l-ewwel waħda. Tieni ħaġa, Ross Brawn fil-bidu kien qal meta faċċad il-problema, għal isma' għal jien ma nistax nifhem. La fis-simulator ma deret. La deret fil-wind tunnel u laqqas ma deret meta korsi ġew iddisinjati. Jekk aħna naraw naqra x'ġara, ġewwa Spanja għax nafu li s-surface u għaliex il-biċċa xogħol tal-vertical oscillation, sewa xi technical word taħt il-porpoising nisaw xi qed nisimgħu xi jisu xi balena għaddejja b'nofs it-trek, avolja d-dolphin din ukoll jużawha. F'treks fejn inti għandek is-surface li għaliex, mela il-problema mhux qiegħda tidher. Biss kif qal tajjeb Jason, jiġifieri bl-onboard, aħna l-onboard konna niffukaw fuq id-dashboard x'qed jagħmel id-drive, illum il-ġurnata tara dik ir-ras ilha nieżel. Li deep in your heart nibda ngħid imma dak kif ħajamel 75 dawra u dirasu sejrek. Ħares leħu koll nistordin, let alone. Jiġifieri kif issa tgħidli hemm insolvija, jiena nemmen li apparti l-Alpine, ir-Red Bull ukoll sabu l-kaptu tagħha. Jiena kieku l-FIA mhux hekk kont nagħmel, kont ngħidilhom isma' tuni d-data li intom qegħdin tiġbru inħabba dal-vertical oscillation. Kull tim jagħti, huma jafu eżattament, kull tellieqa dik il-moviment tal-karozza fejn qiegħed fejn isir il-frequency tagħha u kollox. U minn hemm nibdew. Għaliex? Għax hekk inti tara illum il-ġurnata l-logħba saret, aħna sa fl-żmien l-logħba kienet il-parti ta' fuq tal-karozza. Illum il-ġurnata il-logħba qiegħda l-undertray. Il-qiegħ tal-karozza jekk tarah letteralment hemm arkitettura ta' barra minn hawn. Isek qed tara fej qabel konna nitkellmu b'katedrali fuq il-parti ta' wara tal-karozza, illum hemm mhux katedral, hemm komplessività. Mela se jiġri, tim bħal Red Bull li fl-opinjoni tiegħi jagħmel homework veru tajjeb, mela x'qed jiġri qed ngħidhom mill-FIA, mill-isma' ħanaqbad il-qiegħ tal-karozza, ħanorju li konna rġed tagħmel. Ġi solvi ħadd ieħor il-problema, mela l-advantage li għandi jien ħanitilfu. Fil-banda l-oħra hemm soluzzjoni, ġifieri hemm soluzzjoni biex innaqqasha bil-vertical oscillation lill-karozza u inti ma toħloġ dik ir-reżistenza għax inti il-problema hija li inħolqot għax qatt ma anticipaw il-karozzi ħajkunu veloċi mhux over bħala lef, l-acceleration tagħhom on a straight line. Sewwa, hemmhekk inħolqot il-problema, hemmhekk ma anticipaw dal-vakum li qed ikun hemm bejn l-art u l-karozza. U għalhekk qed jagħmlu dal-ħafna events. Qed jagħmlu ħafna events biex l-arja jiskulawha toħroġ. Ifhimha akka il-floorboard, rajna floorboards aħna qatt ma konna naraw, tara ġemp minnhom qabel ir-rotta ta' wara, ħoklok mal-art. Mela coming back to the original. Jiena kieku kelli xi ħadd jgħid isma' xi trid tagħmel, ngħidlek waħda. Id-drivers mhumiex tal-ġurdu, id-drivers qegħdin hemm.
li da huwa impjegat, wieħed mill-ftit impjegati, forsi il-fireman għandu dal-periklu, li jaf li sejjer ħireċ għax-xogħol u m'hemmx xejn jirtorna lura d-dar ħajt. Ġewwa ġifieri din irridu nżommuha f'moħħna, ġifieri ara kemm nitkellmu fuq pagi. It's a sport, it's a wonderful sport, but fuq il-biljett into the track jgħidlek motorsport is dangerous. And it is dangerous. Issa jiena mhux se nipperikola. Jien onestament, dak l-oscillation li jkun qed jagħmel, onestament qed ngħidlek kif Lewis Hamilton jibqa' jbidlek il-break balance u rasu toqmos jiġifieri dak irridu nammiraw. Jiġifieri jiena kieku forsi ngħidlek ara. Tista' tagħmel bħalissa Minister tajjeb, għandu l-rajt tal-karozza, naqqas dak. L-FA missa tħares lejn ħsara li tista' tagħmel lejn drivers. Dik li titħares għax għandna nitkellmu fuq safety fuq security. Sorry, fuq safety, mhux security, fuq safety. Sewwa, safety wara minn kollox aħna karozza nkissruha u nixtru oħra. Imma jekk xi ħaġa li driver, nara diffiċli biex nirreplace joħseb il-parts għalih. Ġifieri jiena naħseb il-kunċett l-interpretazzjoni kif ħarġet din il-press mill-banda l-oħra kif qal Jason. Ġifieri jekk team ċerta teams u walkaway semmiha, jekk hemm ċerta teams li jisma' daw innexxilhom solvuha, mela good for them. Jiġifieri wara kollox, din hija din nitkellmu we're talking at the pinnacle of engineering and motorsport. Fil-fatt ukoll illum ħarġet press release fejn fiha prattikament l-FIA qed titlob it-timijiet biex jaraw naqra wkoll kif jistgħu jsolvu il-problema u kumment li qed nara minn Mark Trapani hawnhekk qed jgħidilna illi il-Mercedes nistgħu ninsewhom għar-rebħ tal-kampjonat jekk dejjem il-Mercedes dis-sena kienu hemmhekk. Pierre, forsi tista' tgħidilna naqra fuq xi aħbarijiet fuq dan l-statement ħalli mbagħad nieħdu reazzjoni ta' Wayne u Jason jekk jogħġbok? Ħanerġa' mmur lura meta nbidlu r-regolamenti, mhux issa 7 snin ilu. Naħseb hekk kont argumenta dan ir-rigward. Naħseb la il-partitarju tal-Ferrari. Wayne li jista' jkun intima minn mela mal-Alfa Romeo. U Jason ma' Red Bull, mela stajna minna 6 snin reqdin u għana xil-biex kienem dominju assolut. Ġifieri jiena inħoss li regolamenti kif ħarġu din is-sena hemm min mid-drivers, mid-timijiet għamlu xogħol tajjeb. Il-biċċa xogħol tal-vertical oscillation varat naqra l-parametri. Ġifieri u this is going to be an issue. Jiena Lester ħanara l-FIA deċiżjoni ħatiħu. Għax hekk l-FIA ħadu deċiżjoni. Ħadd tagħmel xi tip ta' regolamenti fuq designs mela jgħidlek l-ewwel tim li ħajbati minnhom ħajkun ir-Red Bull. Sewwa ġifieri Christian Horner il-kumment li ta' għal sempliċi raġuni li intu huma kienu għaqlin biżejjed li fejn tidħol bil-vertical oscillation kien l-inqas li kellhom. Ġifieri kif tajjeb intom, ġifieri l-Ferrari wkoll kellhom u rranġaw l-Alpine kważi sparixxiet. Sewwa ġiddi biex traxxol. Issa, having said that, il-Mercedes il-ħadd li għadda minra l-onboards rajna Russell Lewis Hamilton ħafna iktar milli bit-toqmos ta' George Russell u fuq l-istess trek kienu. Jiena ma nafx se jiġri l-ħadd li ġej, onestament qed ngħidilkom, ġifieri fuq trek ilha ma nsuq l-aħħar 3 snin, ġifieri ma nafx tibqa' maintenance sar għax speċjalment l-istrejt ta' wara il-bambini biss jaf s-sanaw. Jalla mhux hekk imma isimha. Sewa ma nafx hekk Jason u Wayne iridu jgħidu xi ħaġa biex nagħlqu wkoll dan il-kapitlu. Jidher li le, mela immorru issa l-item li jmiss Wayne u issa ħaniġi naqra għalik. Għaliex nixtieq nitkellmu naqa' fuq il-ġlieda raba post tal-kampjonat tal-kostrutturi li attwalment tinvolvi t-tim li żommija inti, l-Alfa Romeo, flimkien mal-McLaren u mal-Alpine. Attwalment l-Alfa jidher li naqsu, kif qed jgħid Pierre, l-Alpine jidher li sabu tard fil-kustjoni porpoising, il-McLaren naqra ups and downs fil-ferma tiegħi dejjem. X'taħseb? Kif qed tara din l-isfida tiżvolġi ruħha? Staġun twil ta' 22 tal-liqa kollox jiddependi mid-development. Min ħajnexxielu isib l-aqwa upgrades għall-karozzi tiegħu ħajkollu l-akbar vantaġġ. Tul dan l-aħħar snin l-Alfa Romeo batajna minna. Rajna li fl-lejla tal-istaġun jisna bdejna dejjem naqgħu lura. Developments ta' timijiet oħrajn. U kollox jiddependi wkoll jekk naraw it-trakek li ġejjin, pereżempju
l-Alfa Romeo indunajna li nbatu fl-street tracks. ħafna minnhom ħlisnihom, issa ħlisna minn Miami, ħlisna minn Monaco, ħlisna minn Azerbaijan. Fadal Kanada u suppost jibdew jiġu trakek li suppost huma aktar adattati għal karozza tagħna. Ovvjament trid tqis id-developments ukoll tal-magni li forsi minn ħajkollu l-iktar magna reliable u b'saħħitha ħajħu l-vantaġġ. U trid tara wkoll ix-xufiera bħala driver lineup jekk inħares lejn Alpine, McLaren u Alfa Romeo, nazzarda ngħid li naħseb l-Alpine għandhom viċi ħafna bejn Alpine u McLaren, però naħseb li l-Alpine għandhom l-aħjar lineup. U wkoll tidħol element ta' fortuna fil-midfield, għandek ħafna karozzi li huma ta' kollha l-istess pace u pereżempju min ħajkun sfortunat ħajbati. Pereżempju rejna l-ġu li kull ma kiseb punt dal-istaġun u kien viċin tal-ewwel 10 kemm il-darba. F'Azerbajġan rajnieh li kieku mhux problema li kellu kien jispiċċa madwar is-sitt post. Sodisfat bil-wirijiet ta' Zus issa, però? Ara, fil-bid, fil-profi minix, le. Tikun madwar, tikun iktar minn 9 sekond darbot minn siebu fil-qualifying. Għal-kem f'Azerbajġan rajna improvement. Fit-tlila nasib kien sfortunatina. Ovvjament imma nista' ngħid li sa ċertu punt tortija għax qatt ma jikkwalifika tajjeb. Allura qed lilu nnifsu f'pożizzjonijiet diffiċli. Għalija għadna rridu nagħtuh ċans. Fl-opinjoni tiegħi mhuwiex xufier kbir bħal ma kellna Leclerc, imma mhuwiex xufier li naqtaw il-barra u ngħid ħanarmi ħlem mal-ewwel. Għadna rridu nagħtuh naqa' ċans. La, qegħdin nitkellmu fuq il-ġlieda raba post. Pierre, ħandur naqra nsaqsi domanda li hija fuq script imma ma nistax ma nsaqsijiex is-sala qiegħed hawnhekk dal-ħafna jdut li rigwarda Daniel Ricciardo li sissa anki kif tkellem il-kap eżekuttiv tat-tim tal-McLaren Zak Brown jidher li he needs to up his game u ngħidu hekk. Ricciardo vera għandu kuntratt sas-sena d-dieħla biss dal-ħafna kummenti ta' Brown qegħdin ħanejdu hekk. Xtaqt nisma' naqra tiegħek fuq qadi. Melek, forsi staqt nsit naħra xi ħaġa ma li qalu bejn. Id-driver ċinisa tiġib 23 miljun miegħu. 23 miljun mhux eżattament tim bħal-Alfa Romeo kien effort li iwarbuhom. Biss imbagħad kif qal tajjeb Wayne, għadu driver ġdid, jiena personalment jiġifieri bħala driver ġdid u biex ngħidlek għadu kif daħal. Id-driver jaf eżattament xi jrid, he's very constructive, extremely constructive il-mod kif iġibru ħokka fl-istess tellieqa. Kumment żgħir qabel ma nwieġbek waqt dialogu tar-race bejn Lewis Hamilton u George Russell u dat intik first-hand information mit-team stess. George Russell qed ikun ħafna iktar kostruttiv u metodiku kif qed iqassam ir-race, which is saying a lot. Qegħdin nitkellmu qed jitqabbel with the 7 world champion. Ġifieri dawn huma affarijiet li jiena nħoss li bħalissa l-Formula 1 għaddejja minn perjodu li jenna ħafna ma naraw bħala, li qegħdin naraw tim ta' żgħażagħ. Li kollha għandhom stoffa daw. Ġifieri fejn qabel aħna daw id-drivers iż-żgħar isma' dak jaf il-dak u dak jaf il-tipo Lance Stroll biex niftehmu bħalu kien ikollna nofsu żżana. Wara staġun kulħadd jisparixxi għax ħadd ma jkun tajjeb. Ma jien inħoss li biex ngħidlek iż-żgħar li għandna tilgħin tipo Lando Norris, tipo George Russell, tipo hemm ħafna, ġifieri probabbli se daħna ġewnaw il-Giovanazzi fl-equation, ġifieri jiena ngħid isma' mela Formula 1 għandha futur sabiħ qudiema. Fir-rigward tal-kritika,
jiena qatt ma toxobni. Ftit tal-ġimgħat ilu l-istess Fernando Alonso attakka sfaċċatament quddiem kulħadd fuq il-management tal-istess Alpine. Għal-isma għal dawn m'għandhomx esperjenza, ma jafux xedin jagħmlu. Issa Wayne ukoll semma biex xogħol fil-Formula hemm il-mind games u l-mind games dejjem intlabu. Naħseb jiena Nico Rosberg rebaħ il-kampjonat fuq Lewis Hamilton għax kien għaqli biżżejjed li ħafna ħjar mind games fuq Lewis Hamilton milli joblab miegħu. Jiġifieri dat tip ta' komportament huwa tajjeb. Eb ngħidu wkoll illum Ricciardo għal-isma għalin ħassajt li xejn nagħmel il-komplimenti. Qed irid iżomm naqra f'moħħu li Ricciardo ġej minn skola tar-Red Bull fejn mela da beda bil-kindergarten, bil-primarja, bis-sekondarja. U mbagħad deħel l-università. Kif deħel l-università da sposti għat-tim. Issa sposti għat-tim għaliex. Għax kif hu ta' kedda lil Vettel, sfortunatament Max Verstappen beda jgħaddi kedda lil. Mar Renault ma qabaċċart, mhux problema tiegħu. Issa ġara fil-McLaren qed iħoss pressure ta' barra minn hawn. Għaliex? Għax meta inti għandek driver bħal Lando Norris, kieku pereżempju kien hemm Valtteri Bottas miegħu, kienu jġaħxu għadaw. Imma inti għandek driver li għadu ġdid. U da qed jagħti kedda mhux lilu biss, qed jagħti kedda l-kwaħt bil-forsi tħoss il-pressure tiegħu. Jiena ma nemminx li Ricciardo spiċċa. Ricciardo li jrid jagħmel huwa li jinsa naqra which is difficult. Aħna nafu ġetim tal-Formula 1, your direct competitor is your teammate. Miegħu inti you have to gauge yourself. Jiġifieri da jaf li it's impossible li at this moment in time I can beat him. Ma jkun ikwa fattur. Yes, dajret jgħid isma' ħares jiena għadda terbat li ġejjin. Irid intumni għajn nifsi. And I try to get my house in order. Mil-banda l-oħra għalla ħares jiġifieri da bħal Nico Hülkenberg. Jiġifieri għalija Nico Hülkenberg tifna driver eċċellenti mill-fuq tal-Formula 1, jiġifieri ndaħlu hemm bajni għamalu għajn. Għalla ħares naslu bil-estremità li Zach Brown jgħidu sma, ċaw bye u jena ħanġi qed nisemmu diversi drivers ta' mill-Amerika, għax ovvja nafu li sa il-McLaren kważi saret American owned. Jiġifieri ta' ġranet ilu rajni Las Vegas, jiġifieri gaffa oħra, jiena għalija b'rispett kollu lejn kulħadd. Il-Grand Prix ta' Miami kienet burdel. Jiġifieri jiena ma jinteressanix nara tal-karozzi u nara il-mermaids fis-swimming pool. Jiena tieni il-karozzi telqu and that's about it. Għalija ġifieri jekk ħanaraw l-istess anteprima ġo Las Vegas is-sena d-dieħla, Las Vegas l-aħħar telha kien hemm għamluha car park u kulħadd kemm kienet suċċess għax kellhom il-Diana Ross u niftakar kien Michael Alboreto, ħafna affarijiet. Jiġifieri jekk ħanixbdu id-direzzjoni dispeċi il-Formula 1 ħadu dispi. Jiġifieri coming back to Ricciardo, it will be a big waste that he leaves. Għax jiena nemmen li il-potenzjal tiegħu għadu hemm. Il-potenzjal tiegħu għadu hemm. U barra minn hekk naħseb il-karattru tiegħu biex ħaġa li titu ma s-sewwieqa u natural bil-esperjenza tiegħi ħanajdek kieku qatt naf li waqqaftu u baqa' għaddej. Asqatt. And he gives you the time, tkellem fuq kollox miegħu and we need this type of he's approachable waqqa ma l-ispettaturi, jiġifieri we cannot afford li titlef dat tip ta' jiena għalija taf kif deren għal-Formula 1 ukoll. Jiena fil-fatt biex nkien saħħa l-argument tiegħek darba niftakar kont qiegħed f'tellaq preżenti u ħareġ mill-garax tiegħu u baqa' dej jiffirma tul il-pitlejn kollha Ricciardo tant huwa sew disponibbli biss ovvjament imbagħad ir-riżultati narawhom irridu fit-trakka. Kapitlu Mercedes. Jekk George Russell attwalment qed jieħu il-premju tal-konsistenza fejn s'issa qatt ma rajnieh jipplejsja iżjed mill-inqas minn 5 post, Sir Lewis Hamilton bħalissa dejjem kalvarju sħiħ burijiet deludenti, problemi ta' porpoising, eccetera, eccetera. JC, sa fejn taħseb illi Russell jista' jasal kemm il-darba jekk kemm il-darba sibqa' jġib dawn ir-riżultati konsistenti matul dan l-istaġun? Jiena ngħidlek li ħajqa għaddej b'ritmu tajjeb kif inhu għaddej bħalissa. Minn 8 tiġrijiet diġà ħadd 3 podiums. Jiġifieri dik hija xi ħaġa tajba ħafna li ovvjament aħna qed ngħidu ġifieri u ħafna minn nies qed jgħidu li l-Mercedes mhix tajba daqskemm kienet. Ovvjament jekk il-karozza mhix tajba daqskemm kienet, hemm George Russell qed jagħmel il-mirakli mela b'karozza li mhix daqshekk tajba daqskemm kien niftakruha. Ifhimni qiegħed ir-raba' fil-driver standings
Jiena naħseb li ħajqa miex il-qoddim. Ma nemminx li ħajkun persona li ħajġielet għal-kampjonat, mhux għax mhuwiex tajjeb, għax nerġgħu ngħidu huwa xufier kbir għalkemm għadu fil-bidu tiegħu huwa xufier tajjeb ħafna. Sfortunatament għax jaf forsi il-karozza mhijiex biżejjed qed tagħti iktar kif jixtiequ proprja huma. Imma jiena nemmen li ħajkun jgħid fil-parti ta' quddiem ngħidlek jiena nħoss li plejsi naħseb mal-ewwel 6 xufiera, hekk inħoss. Kapaċi naraw jirbaħ tiġrija din is-sena? Skużi? Kapaċi naraw il-Russell jirbaħ tellieqa din is-sena? Ifhimni, bħala xufier kapaċi żgur, 100%. Forsi bħala karozza ma nistgħux ngħidu bħalissa li jirbaħa, imma ifhimni kif ġara. Għall-argument nerġa' ngħid kontra Charles Leclerc m'għandi xejn vera xufier joġobni. Imma ġiex tiġrijiet li rebaħ, meta sfortunatament Max ħad DNF. Ġifieri il-kampjonat għadu bidu ma tista' tgħid xejn. U nemmen li hija huwa persuna li ħajkun jgħid li jista' jirbaħ tiġrija, hekk inħoss. Mela, qabel ma mmur domanda li mistenna wkoll xi kummenti li tajb li naqraw int Njabela proset tal-programm grazzi wkoll lilek li qed issegwina. Margarja, buonasera, għalkemm ma nifhimx fil-Formula 1 qiegħed insegwu l-programm għax vera nuħu pjaċir nisma' lil Pierre jitkellem u bagħad iselli għal kulħadd. Joseph Kallejja, Lewis qed jagħmel l-aktar esperimenti għal Mercedes li sfortunatament mhumiex qegħdin jirnexxu u fuq hekk ġej Pierre. Għaliex qed naraw il-Hamilton għaddej minn kalvarju sħiħ din is-sena u żgur il-ħadd ma kien qed jistenna hemm min qed jgħid għax Hamilton qed jipprova setups differenti. Ħanibdew minn hawn. Tieni naqra l-opinjoni tiegħek fuq dan l-istaġun ora din il-via crucis li s'issa għaddej Hamilton jekk jogħġbok. Nasib kienek forsi mmorru naqra lura, nasib jiena Max Verstappen passarlu l-pjanijiet, għax naħseb il-pjan tiegħu kien li jirbaħ il-kampjonat tas-sena li għaddiet, u mbagħad jgħidilna bye ċaw jiena issa ħammur nagħmel il-films, sorta ħajamlu l-films ta' jew inkella ikomplijesperimenta bil-moda innovattiva li joħroġ biha. Biss ngħidlek li l-Ispanja f'xemx mhux nixxef in-nies ta' jiġifieri naħseb id-dewweb il-ħadid tfaċċa illi bes qed nonteġi mill-Antartika jiena speċi ta' insomma ħalja kif jiena ma' Lewis Hamilton nisajt li għandi ħafna esperjenzi sbieħ miegħu, jiġifieri meta kien għadu mal-McLaren, jiġifieri u again, jiġifieri aħna forsi nħarsu lej driver jagħtem ma reġgħu waqaf kif imma da kull driver għandu l-personalità tiegħu u naħseb għandna għalfejn nirrispettaw għalhekk. U jiena niddejjaqni ħafna meta mhux aħna biss jiġifieri fuq Facebook tara mad-dinja kollha li people become very personal ma' daw id-drivers. Jiena jekk hemm 20 driver naħseb min jaf l-ewwel wieħed pole positions tal-aħħar inneħħilu l-kappell ngħidu isma' ħares li għad hemmhekk diġà inti sewwieq tajjeb u full stop. Mill-banda l-oħra ħafna jgħidu isma' ċed jesperimenta jew ħaġa oħra. Jiena naħseb Lewis Hamilton in a way mhuwiex dak it-tip ta' driver li kapaċi jieħu sens ta' direzzjoni bħala tim. Imbagħad kif xi ħadd minn ma nafx hekk xwejn jew Jason semmew il-kumment naħseb point kien kemm il-darba joħroġ fuq ir-radio jgħidhom isma' spiċċaw lit-tajers ta' mbagħad jixlebs wara jagħmel l-aħjar lep. Jgħidhom isma' aħjar nidħol nbiddel it-tajers ta' u jagħmel xi 20 lep oħra dej. Ġifieri hemmhekk tidħol tgħid li qed taqarraq bit-tim imma a winning team he can take it a step further. Jekk qegħdin defense, forsi hemmhekk mhix il-punto di forza ta' Lewis Hamilton. Lewis Hamilton is a very methodical person, very extremely methodical. Waslu mhux daqsu imma waslu viċin ħafna daqs Michael Schumacher, speċjalment race preparation, mill-lat tal-mod kif jittek il-jattelli, ġifieri hemm ħafna affarijiet li wieħed irid qabbilhom mhux fis-sens li qed inqablu driver ma' driver, imma kif hu jittek il-sitwazzjoni. Having said that imma Ayrton Senna
l-istess ħaġa kien Ayrton Senna kien jgħidlek il-karozza qed tagħmel hekk u hekk. Immeda kompetittiva. Meta kien mal-Williams ma kienx qed jorqod xejn, kien jaf li karozza kienet diżastru. Meta kien mal-McLaren kien jidħol kien jgħidilhom id-dejta, ma kienx hawn computer bħallum, kien jgħidhom isma' il-karozza tagħmel hekk u hekk, u hekk kienet qiegħda tagħmel. Lewis Hamilton għandu ta' tikka kwalitajiet, imma meta jgħad defense, jiġifieri mhux jara progress ta' xejn. U kif qal Jason, George Russell li suppost li karozza mnelħa u da ma ġiex inqas mill-5 spots. Mela hemm xi alarm bells qed iċemplu, mela jiena tittek il-karozza ħażina, jiena tittek l-approach ħażin, jew inkella forsi il-karozza mhix qiegħda u ma adaptability. Għax tepli ngħidu dik kultant ninsewwa di. Karozza meta tiġi ddisinjata avolja nobody puts any names on the car. Jagħmluha jiddisinjawha għal driver partikolari. Għaliex għax kull driver għandu l-istil tiegħu. Jgħidu misma' dis-sena ħanibbażaw fuq Charles Leclerc, ma isma' l-karozza ħanagħmluha issa jekk il-driver ieħor għandu sistema ta' driving differenti, pereżempju case in point. Huwa Fernando Alonso. Fernando Alonso għandu sistema ta' driving li hija kważi unika, il-mod kif jidħol fil-kantunieri, u huwa każ li dis-sena huwa minnu li karozza ġiet iddisinjata għalih. Issa jistgħid il-każ li Lewis Hamilton being at the helm of the team for X number of years. Mela seta kien il-każ li l-karozza kif titjowis ġiet mowdit madwaru. Il-fatt li George Russell qed imur aħjar, this can create some sort of a problem. Having said that, I don't think it's fair imma li ngħidu li l-mod kif ħareġ mill-karozza kien messa l-xena u kienet jirreċta. Jiena kull ma minn 5 laps ġo korsa Formula 1 ma' Fernando Alonso, naħseb għamel lep oħra kont ħammut. Ġifieri daw li joħorġu minn hemm, għarhom fuq il-podium jisom għadhom ħeġġin mix-xawer, jew għamlu ċista tajra qegħdin. We have to admire them. Taħseb li da se jkun l-aħħar staġun ta' Hamilton? Milli qed tisma' ħammur naqfu Jiena onestament qed ngħidlek mill-aspett sportiv. Ma nixtiequx ikun l-aħħar staġun tiegħu għax naħseb jiena kwalinkwa atleta minn kwalinkwa aspett. Naħseb is-sabiħ tiegħu meta jkun għadu biex ngħidlek isma' joħroġlok on the highest podium. Ġifieri aħna sfortunatament jekk Lewis Hamilton fl-aħħar tal-kampjonat jgħid that's it, naħseb jew moħħna ħadd l-istampa dak l-images li rajna l-ħadd li għadda ġo Baku jirex murġuh mill-karozza. Għax psikoloġikament aħna għandna dik it-tendenza ninħarsu lej what went wrong, mhux what went right. Ma ngħidx kemm id-darba kien fuq il-podium u kemm il-darba id-domina races u kif spiċċa l-kampjonati minn qabel. U onestament qed ngħidlek mhux għax Lewis Hamilton naħseb ma tirriflettix tajjeb l-istess ħaġa kif semmejna Ricciardo, jiġifieri alla ħares Ricciardo ma jkunx karozza s-sena d-dieħla. Sewa wisq, nhar il-Ħadd ser ikollna l-Grand Prix tal-Kanada li se jirritorna f'Montreal wara l-waqfa tal-pandemija. Spiss rajna tlielaq li offrew spettaklu u eċċitament. X'qed tistennew minn din it-tiġrija u kif taħsbu li ser ikun il-podju Kanadiż nhar il-Ħadd li ġej? Jibda Wayne, ikompli Jason u jaraq Pierre. Anzi jibda Wayne u mbagħad Pierre u jaraq Jason minħabba l-fatt li il-Red Bull bħalissa jinsabu fuq quddiem. Bħalma semma Pierre, Kanada naħseb iridu jaraw kif jindirizzaw il-problema ta' porpoising. Hija trakka li ma tintuża sentejn, hija biċċa kbira minnha street track, allura jaf naraw sitwazzjoni simili bħal ta' Azerbaijan fejn ħajkollok il-karozzi jaqbżu fid-dritta. Ovvjament dik ħatejn li Red Bull għax bħala porpoising ibatu nqas mill-Ferrari, iżda fil-provi il-Leclerc dan l-istaġun qatt ma titqata wara. Iżda kollox jiddependi mit-tellieqa. F'Azerbaijan rajna li Red Bull hija ħafna taf saħħitha fid-dritta bil-Ferrari, ma nafx hekk ma kienx kwistjoni ta' setup jew ta' magna, però jekk ir-Red Bull fil-prattika narawhom li huma l-iktar tim bejnhom u bejn Ferrari fast fl-split traps, ovvjament ħajkollhom vantaġġ fit-tellieq għax pjuttost mhux qed ngħid li hija faċli imma hija possibbli li taqla ġo Kanada. Għandek 10-1,
u l-aħħar xikej, biss għandek l-DRS zones, ġifiri. Bħalma rajna tħu l-istaġun kollu ġifiri, il-provi kważi ma jfissru xejn għadhom, għax Hemm ċans ta' xi tassib ta' kwalifiki. dik imbagħad ħaġa oħra jew tbiddel l-andament tat-tariqa kompletament. Issa naraw, però naħseb li Red Bull ħajkollhom il-vantaġġ, ħajibqgħu bil-vantaġġ iżda ħajja ngħidu Verstappen l-ewwel, Leclerc it-tieni u Sainz jikseb podium. Tajjeb wisq, mela, Pierre. Jiena min nista' nazzarda għajdek kif ħaniġu normalment bil-maqlub niġu. Biex kif qal Wayne, ħatkun interessanti il-setup. Naħseb il-setup ħajkun moment kritiku. Sa ċertu punt, kważi nippreferi li forsi jkolli mhux xita, għax hemmhekk naqra xita hemmhekk naqra kritika, naħseb mhux daqs Monte Carlo ma mhux daqshekk il-bod. Ġifiri, kważi nixtieq li forsi jkollna overcast ma jkunx ħafna sħana forsi l-andament tat-tellija. Jiena kelli xorti li kont il-Kanada jgħat ambjent fantastiku, ġifiri biss ngħidlek li huwa waħda minn dawk il-pajjiżi fejn il-kultura tal-motorsport jaf saħħitha ħafna, ġifieri għandha storja twila ħafna. Din is-sena ġifieri ħajkollhom biex ngħidlek żewġ drivers Kanadiżi qegħdin hemm, ġifieri naħseb is-support ħajkun tajb. Kif qed inti ilhom sentejn ma jkun hemm ir-race. Biss is-sena il-karozzi nafu li modelin fil-kanturieri qed ħobbu jkunu naqra mhux daqshekk preċiżi u hemmhekk ma ninsewx li hemm il-famuż Wall of Fame. Ġifieri rajna ħafna karozzi Wall of Champions, rajna ħafna ħallu il-tire mark magħhom. Nispera li ma nagħmlux hekk għax inkella bħala safety cars, ġifieri hemmhekk ma ninsewx li tire marks biss jien niftakar ħawwura fid-99 kienu ħabtu hemmhekk Hill Hakkinen u jalla l-kuxxu ma kellu wkoll min ix-ċert. Mbagħad forsi jekk titmur lura fl-statistika naħseb waħda mill-ara għalhekk l-ewwel qatt jinsemmejt forsi niqgħu li huwa ħażin li tibqa' tiftakar il-negattiv tal-17 hemmhekk niftakar Riccardo Paletti li kienet xi ħaġa veru traġika again kien driver li aspira ħafna folja kien ġej minn familja tinjura u niftakar fuq it-trek kien hemm Didier Pironi l-istolja dan serta kien jgħid fuq wara dak iż-żmien ma kienx hemm dawk id-dwar li għandna illum li jindikalek li hemm karozza wieqfa da baqa' diħla ġofih, letteralment jiġbirek tiggugli għax ħaġa tal-biżgħax ġi he was unconscious il-karozza ħadet in-nar tamu biex waslu għaliha u kien xi ħaġa letteralment tal-biżgħa. Jiġifieri ħalli ngħid it-trek minn Sersbal kienet ħaġa veru kera u ta' dwejja. Imma mbagħad mill-banda l-oħra ħanerġa' ngħid. Il-Kanada dejjem offra spettaklu mill-lat tal-andament. Jason? Ifhimni, jiena naħseb Red Bull Street Tracks qed juru li ovvjament qed imorru tajjeb ħafna. Ovvjament tipo dejjem ikollok dawk il-xufiera favoriti. Naħseb jiena ma d-darba jkollna aktar taħlita ta' nies li jkunu fil-podium. Naħseb jekk isibuna aktar tarf tal-problemi li għandhom il-Ferrari fuq quddiem ħajkunu. Ma neħdu xejn bi kbira Paul ikun Charles, għax pole position qed ikun saħħtu ħafna. Kellu bżonn ikun saħħtu wkoll jew iktar konsistenti bħala tim, bħala strateġija fuq il-Ferrari, għax fl-istess ħin kif beda jgħid Piero ukoll, ma tantx tibda tieħu pjaċir li eżempju tim wieħed dejjem jibqa' jiddomina għax imbagħad ma tibqax tiġrija. Jiena ġieli nħobb ngħidha porċessjoni, min jgħid quddiem jibqa' dej, ġieli l-ewwel ġiex karozzi kważi qas jibdew iġibuhom għax ikunu għadin maqtuwajn wisqu l-qudiem u jibdew iġibu eżempju it-tieni parti tal-karozzi bħala grupp. Ġifieri kellu bżonn tkun iktar closed racing kif fl-aħħar mill-aħħar fuq kollox dal-mudell tal-karozza propjament għax propju għamluha. Kellu bżonn ikun hekk, ġifieri imma
Jena nemmen naħseb li Ferrari u Red Bull naħseb jena jkunu fuq il-podium, dak inħoss. Bla ma ninsew kif qed tgħidilna Andrew Zarbi li Leclerc jistgħu wkoll ilaqqat 10 postijiet ta' grid penalty minħabba li ħajkollu jieħu magna ġdida biex iktar il-minestra tkompli titħallat ngħidu hekk. Jien ħanagħmel bħal Pierre darba minn is-sena l-previżjonijiet, mis-soltu ngħid hekk, biss kollox jiddependi naħseb kemm it-temp jista' jew ma jistax ħarbat l-andament tal-kwalifiki tas-sibt. Mela, grazzi lil Jason, Wayne u lil Pierre tal-programm li kellna llejla, kif ukoll grazzi lill sponsors tagħna illi huma Beauty Wisdom u Game Breaker. Inħeġġiġkom biex tużaw is-servizzi u l-prodotti li joffru dawn iż-żewġ ħwienet illi sponsorjawna għax indirettament tkunu qed intejnu wkoll lilna tal-kamra sportiva. Nfakkarkom ukoll li dan il-programm minn hawn ftit ieħor ser ikun fuq l-istazzjon uffiċjali tagħna ta' YouTube għal daqstant jekk tħalltu issa għatu ftit ċans, tinsewx imbagħad tidħlu hemm tafsu dik is-subscribe u hekk tkunu tistgħu wkoll issegwu l-kontenut kollu li offrejnilkom matul dawn l-aħħar snin li jinkludi wkoll il-programmi kollha 68 programm li ħriġna sissa minn din is-sensiela. Dan tal-lejla kien l-aħħar programm għal dan l-istaġun 2021-22 u għalhekk ippermettuli nieħu wkoll l-okkażjoni biex nirringrazzja lil kull min kien involut b'xi mod f'dan il-programm qed nara l-Wayne hawnhekk, lil Mark Schembri illi ta' kull ġimgħa x'ista' tgħid kważi kien qed ikun miegħi biex jgħinni nippjanaw dawn il-programmi li nisperaw li kienu wkoll interessanti. Insellem ukoll is-supporter clubs lokali, kollegi ġurnalisti u individwi li jaċċettaw id-diversi stedinijiet li għamilnilhom biex jattendu f'dan il-programm kif ukoll clubs lokali tal-futbol. U isemmaw leħenhom fuq dak kollu li nkunu qed niddiskutu ġimgħa wara ġimgħa wara ġimgħa. Fl-aħħar mhux l-inqas l-aħħar grazzi tmur għalikom is-segwaċi ta' din il-paġna li ħamis wara ħamis kontu qed iżommu appuntament magħna u segwu il-programmi li tellajna matul dawn l-aħħar tista' tgħid sentejn. Nittamaw illi il-materjal li offrejnilkom kien ta' interess għalikom. L-intervista issa ser tagħmel waqfa qasira għas-sajf. Naħseb illi wkoll kien ħanitkellem fuq nota personali ħaqni break żgħir ukoll. Biss il-ħsieb tagħna huwa li għall-bidu ta' wissu nirritornaw għat-tielet staġun ta' programmi fejn ovvjament il-futbol u l-Formula 1 ser ikunu pjattaforte, nistgħu nsejħulhom hekk ta' dawn il-programmi, biss maħnissa nifqu għal-break tas-sajf mingħajr ma nagħmlu programm finali. Dan għaliex il-ġimgħa d-dieħla nhar l-erba' 22 ta' Ġunju fid-9 jirritorna il-programm verdet finali fejn flimkien ma' Mark Schembri, Wayne Mikallef u James Side ser ikollna dan il-programm fejn d-darba wara li smajtu li nredden sena sħiħa ser ikun il-komplement tat-tim tal-Kamra Sportiva li ser ikun qed jgħid tiegħu fuq l-istaġun tal-futbol li kellna din is-sena kif ukoll fuq dawn l-aħħar logħbiet tal-UEFA Nations League illi kellna. Għaldaqstant tinsewx ukoll issegwu dan l-aħħar programm. Jiena lista se naqaf hawnhekk. Jien ħanagħmel appuntament magħkom nhar it-tnejn filgħaxija għall-analiżi tal-Grand Prix tal-Kanada. Biss mill-ġdid ippermettu li nerġa' ngħidilkom grazzi tal-li segwejtu din is-sensiela u fejn jidħol l-intervista niltaqgħu f'Awwissu. Mill-bqija sakemm nerġgħu niltaqgħu il-lejl it-tajjeb u ħudu ħsieb. L-intervista ġiet inwassla lilkom minn
Beauty Wisdom u Game Breaker.